Kapitlu 9. U Ħaran bin Teraħ hu il-kbir ta' Abram ħa mara f'dawk il-jiem. Ħaran kellu 39 sena meta ħada u mart Ħaran tqalet u wildet tifel. U semmieħ Lot. U reġgħet tqalet u wildet tifla u semmieta Milka. U reġgħet tqalet u wildet tifla u semmieta Saraj. Ħaran kellu 42 sena meta wilet lil Saraj li kienet l-10 sena fil-ħajja ta' Abram. U f'dawk il-jiem Abram, ommu u dik li kienet tieħu ħsiebu telqu il-barra mill-ar għax is-sultan u s-sudditi tiegħu kienu nsew l-affari ta' Abram. U meta Abram ħareġ mill-ar huma rant Noè u ibnu Sem u baqa' magħhom biex jitgħallem l-istruzzjonijiet ta' Jaħwe u l-modijiet tiegħu. U ħadd ma kien jaf fejn kien Abram, u Abram selva lil Noè u lill-ibnu Sem għal ħafna żmien. U Abram kien fid-dar ta' Noè 39 sena. U Abram għaraf lil Jaħwe mill-età ta' 3 snin. U hu mexa fil-modijiet ta' Jaħwe sal-mewt tiegħu. Kif kienu għamlu Noè u ibnu Sem. U f'dawk il-jiem l-ulied kollha tal-art dimbu kontra Jaħwe. U huma rribellaw kontrih u servew allat oħra. U nsew lil Jaħwe li kien ħalaqhom fl-art. U f'dak iż-żmien l-abitanti tal-art għamlu għalihom stess kull wieħed alla għalih, allat tal-injam u l-ġebel li la setgħu jitkellmu, la jisimgħu, lanqas leħilsu u wliet il-bnedmin servewhom u huma saru l-allat tagħhom. U s-sultan u l-qaddejja tiegħu kollha u Teraħ ma dawk kollha ta' daru kienu mbagħad minn tal-ewwel li servew l-allat tal-injam u l-ġebel. U Teraħ kellu 12 il-alla ta' qis kbir magħmula mill-injam u ġebel għat 12 xahar tas-sena. U hu serva kull wieħed għal xahar. U kull xahar Teraħ kien iġib l-offerta tiegħu tal-laħam u l-libazzjonijiet lill-allat tiegħu. U hekk għamel Teraħ il-jiem kollha. U dik il-ġenerazzjoni kienet ħażina f'għajnejn Jaħwe u hekk kull wieħed għamel alla għalih. Imma ċaħdu lil Jaħwe li kien ħalaqhom. U ma kien hemm ħadd li nstab f'dak il-jiem fl-art kollha li jaf lil Jaħwe. Għax huma servew kull wieħed l-alla tiegħu ħlief Noè u daru u f'dawk il-jiem dawk kollha li kienu taħt il-kunsill tiegħu kienu jafu lil Jaħwe. U Abram bin Teraħ kien qiegħed jissaħħaħ sew f'dak il-jiem fid-dar ta' Noè u ħadd ma kien jaf dan u Jaħwe kien miegħu. U Jaħwe ta' lil Abram qalb li tifhem u hu kien jaf li l-emejjel kollha ta' dik il-ġenerazzjoni kienu firħa. U l-allat kollha tagħhom kienu firħa u ma jiswew għal xejn. U Abram ra x-xemx tiddi fuq l-art. U Abram qal bejnu bejn ruħu: żgur issa din ix-xemx li tiddi fuq l-art hi Alla u jien ħanservija. U Abram serva lix-xemx f'dak il-jum u hu talab lilha. Imma meta waslet filgħaxija ix-xemx niżlet bħas-soltu. U Abram qal bejnu bejn ruħu: żgur li din mhix Alla. U Abram kompla jgħid bejnu bejn ruħu: Minu dak li għamel is-semawwiet u l-art? Min ħalaq fuq l-art? Fejnu? U l-lejl dalan fuqu. U hu għallajneh li l-punent, it-tramuntana, in-nofsinhar u l-vant u ra li x-xemx kienet għebet mill-art u l-jum kien mudlam. U Abram ra qudiemu l-kwiekeb u l-qamar u qal: żgur li dan hu l-Alla li ħalaq l-art kollha u wkoll il-bnedmin. U wara dawn il-qaddejja tiegħu huma allat madwaru. U Abram serva l-qamar u talab lilu il-lejl kollu. U filgħodu meta kien id-dawl u x-xemx iddiet fuq l-art bħas-soltu, Abram ra l-ħwejjex kollha li Jaħwe Alla kien għamel fuq l-art.
U Abram qal bejnu u bejn ruħu: żgur li dawn mhumiex Allat li jagħmlu l-art u l-umanità kollha, imma dawn huma l-qaddejja talla. U Abram baqa' fid-dar ta' Noè u hemm maraf lil Jahwe u l-modijiet tiegħu u hu serva lil Jahwe il-jiem kollha ta' ħajtu. U dik il-ġenerazzjoni kollha nsit lil Jahwe u servit Allat oħra tal-injam u ġebel u rrebellaw tul il-jiem kollha tagħhom. U s-sultan Nimrod ħakem fis-sod u l-art kollha kienet taħt il-kontroll tiegħu. U l-art kollha kienet tal-sin wieħed, kliem ta' għaqda. U l-prinċpijiet kollha ta' Nimrod u l-irġiel kbar tiegħu għamlu laqa flimkien. Put, Mizraim, Kus u Kanan mal-familji tagħhom. U qalu lil xulxin: ejjew nibnu belt għalina u fija torri b'saħħtu u l-quċċata tiegħu tilħaq is-sema u nagħmlu fama għalina nfusna sabiex bekk insaltnu fuq id-dinja kollha, sabiex il-ħażen tal-edewwa tagħna jieqaf minna sabiex insaltnu fuqhom u sabiex ma niġux imxerda fuq l-art minħabba l-gwerer tagħhom. U l-koll marru quddiem is-sultan u qalu lis-sultan dan il-kliem. U s-sultan qabel magħhom f'din l-affari u hekk għamel. U l-familji kollha miġbura laħqu madwar 600,000 raġel u marru jfittxu firxa kbira ta' art biex jibnu l-belt u t-torri. U fittxew fl-art kollha u ma sabu mkien bħal wied fin-naħa tal-vant mill-art ta' Sinar madwar jumejn mixi u vjaġġaw hemm u għamru hemm. U bdew jaħdmu madum u jaħarqu nirien biex jibnu l-belt u t-torri li huma kienu faslu li ħajlestu. U l-bini tat-torri kiena lihom nuqqas u dnub u huma bdew jibnuh. U waqt li bdew jibnu kontra Jahwe Alla tas-sema u faslu f'qalbhom li għamlu gwerra kontrih u jitilgħu fis-sema. U dawn il-popli kollha u l-familji tagħhom kollha qasmu lilhom infushom fi 3 diviżjonijiet. Tal-ewwel qalu: ħa nitilgħu fis-sema u niġġieldu kontra tiegħu. It-tieni qalu: ħa nitilgħu fis-sema u npoġġu hemm l-Allat tagħna stess u nservuhom. U t-tielet qalu: ħa nitilgħu fis-sema u nidorbuh bil-qaws u l-lanezz. U Alla ara fl-emejjel kollha tagħhom u l-ħsibijiet ħżiena tagħhom u hu ra l-belt u t-torri li kienu qegħdin jibnu. U meta kienu qegħdin jibnu, bnew għalihom belt kbira u torri ogħla ħafna u b'saħħtu. U minħabba l-ogħli tiegħu, it-tikħil u l-madum ma laħħax lill-bennejja fit-tluħ tagħhom għalih. Qabel dawk li telgħu bihom ma kienux temmew sena sħiħa u wara dan huma laħqu l-bennejja u nowlulhom it-tikħil u l-madum. Hekk kien isir kuljum. U wara dawn telgħu u oħrajn niżlu l-ġurnata kollha. U jekk maduma kienet taqa' minn idejhom u tinkiser, kienu jikbu fuqha u jekk raġel jaqa' u jmut, ħadd minnhom ma kien iħares lejh. U Jahwe kien jaf sibijietom. U ġara li waqt li kienu għaddejjin jibnu u kienu jwadbu l-vleġeġ li jismawit, il-vleġeġ kollha waqgħu fuqhom mimlija demm u meta rawhom qalu lil xulxin: żgur li qtilna lil dawk kollha li hemm fis-sema. Għax dan kien ġej mingħand Jahwe biex ifixkilhom ħalli jiżbaljaw u biex jaqridhom minn fuq wiċċ l-art. U bnew it-torri u l-belt u għamlu din il-ħaġa kuljum sakemm għaddew ħafna jiem u snin. U Alla qal lis-70 anġlu li kienu fuq quddiem quddiemu lil dawk kollha li kienu qribu: ejjew ħa ninżlu u nħabblulhom il-sinhom sabiex wieħed ma jifhimx l-sin tal-ġar tiegħu. U hekk għamlulhom. U minn dak il-jum il-qudiem kull wieħed nesa l-sin tal-ġar tiegħu u ma setgħux jiftehmu biex jitkellmu fil-sin wieħed u meta bennej kien jieħu ġir u ġebel minn idejn il-ġar tiegħu li huma kien xordna, il-bennej kien jarmija fuq il-ġar tiegħu li kien imut. U għamlu hekk għal ħafna jiem u qatlu ħafna minnhom b'dan il-mod. U Jahwe darab li 3 diviżjonijiet li kienu hemm u kastigom skont l-emejjel u l-femmit tagħhom.
Dawk li qalu ħanitilgħu fis-sema u nselfu l-Allat tagħna saru bħal xadini u l-junfanti. Lil dawk li qalu ħanidorbu s-sema bil-vleġeġ, Jahwe għatilhom kull wieħed min jit il-ġar tiegħu. U t-tielet diviżjoni ta' dawk li qalu ħanitilgħu fis-sema u niġġieldu kontrih, Jahwe xerridhom f'kull parti tal-art. U dak li kien fadal minnhom meta saru jafu u fehmu l-ħsara li kienet ġejja fuqhom ħallew il-bini u huma wkoll inxterdu fuq wiċċ kollu tal-art. U wafqu jibnu l-belt u t-torri. Għaldaqstant u semma l-post Babel għax hemm Jahwe ħawwat il-sin tal-art kollha. Ara kien fuq il-vant tal-art ta' Sinar. U dwar it-tolri li wliet il-bnedmin bnew, l-art fetħet fomma u belet terz minnu, u niżel ukoll nar mis-sema u ħaraq terz ieħor. U t-terz li ieħor baqa' sal-lum. U hija din il-parti li kienet il fuq u ċ-ċirkonferenza tagħha hi 3 ijiem mixi. U ħafna minn uliet il-bnedmin mietu f'dak it-torri. Numru bla qatt. Tmiem il-kapitlu.